Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia qal li mhux jgħid li Yorgen Fenech xaħħam lil xi ħadd. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kumpanija Tumas Group Yorgen Fenech kien indikat f'rapporti fil-midja bħala s-sid tal-Kumpanija 17 Black. Dini kumpanija li fl-imgħoddi ngħid ta' persuni oħra, fosthom l-eks Ministru John Dalli. War li fil-midja ntqal li dini ta' Fenech, negozjant ewlieni f'pajjiżna li hu parti mill-konsorzju tal-Power Station ta' Dellimara, Adrian Delia ħareġ jitlob għar-riżenja tal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Kembri. Mistoqsi b'mod ċaru tont biex jgħid jekk kienx qed jgħid li l-Kap Eżekuttiv ta' Tumas Group kienx qed ixaħħam lil xi politiku jew lil xi ħadd, Adrian Delia qal biss mhux ngħid hekk. Inti qed tgħid li Yorgen Fenech prova jxaħħam xi politiku, ma nafx forsi ċaru tont Inti kont preżenti f'din il-konferenza mill-bidu. Sal-aħħar jiena maċek. Għandek ir-recording tista' tisimgħu. Inti se tieħu dawn ir-rapporti fil-midja bħala Vanġelu jew seta' li tikseb mingħajr ma nistenna tweġiba kollha li jiena qatt ma nieħu Vanġelu xejn. Minkejja li tkellem dwar il-governanza tajba, Adrian Delia naqas milli jgħid jekk huwiex se jitlob investigazzjoni dwar l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa. Baffi David ġuramentat il-whistleblower li huwa eks-impjegat ta' Casa tkellem dwar kif Casa kien jagħmel użu eċċessiv mid-droga kokaina. U għata dettalji wkoll dwar kif Casa allegatament kien iżidlu bil-kbir is-salarju tiegħu biex imbagħad parti minnha ma joħodix il-ħaddiem, iżda tmur għall-użu ieħor. Saħansitra fuq il-karta il-ħaddiema tiegħu kienu jitħallsu iktar minnu. Każijiet li waslu sabiex l-Aġenzija ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea, l-OLAF, jibda investigazzjoni preliminari fuq David Casa. Iżda Adrian Delia prova jaħrab milli wieġeb dwar dan il-każ. L-ewwel skuża tkun ma jafx b'dan il-każ, imbagħad qal li ma jafx li l-OLAF qiegħda tagħmel xi investigazzjoni dwar Casa. Mela, xi kredibilità jista' jkollok meta inti għandek membru parlamentari Ewropew akkużat bi frodi u inti ma tlabx imqar investigazzjoni waħda. Minix ċert dwar li ma MP qed tgħid il ġie allegat bi frodi u mhux bi frodi. Ma nafx kienx allegat bi frodi mhux bi frodi. Investigazzjoni tal-OLAF, Dr. Delia. Jekk hemmx investigazzjoni tal-OLAF jien ma nafx għax pubblikament għadna ma smajt xejn. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li Adrian Delia għamel konferenza tal-aħbarijiet jitlob ir-riżenji, meta fl-istess nifs kienu stess li ddikjara li mhux qed jgħid li kien hemm xi ħadd li xaħam lil xi ħadd. Qal li għalhekk ma jistax jifhem kif Delia xorta rrepeta kantalina ta' riżenji, meta stess għamel dawn id-dikjarazzjonijiet li juru li dak ir-rappurtat fil-midja huma biss allegazzjoni. Il-Partit Laburista sostna li biex forsi jibda jkun kredibbli, il-Kap tal-Oppożizzjoni għandu jitlob investigazzjonijiet dwar allegazzjonijiet serji li hemm fil-konfront ta' wieħed mill-membri parlamentari Ewropew tiegħu u allegazzjonijiet li kienu saru dwaru minn Defni Karwana Galizja. Il-Partit Laburista qal li wieħed jistaqsi għaliex fiż-żewġ każi kemm David Casa u Adrian Delia dan huma beżana minn investigazzjoni.